Signorin, sen milkom nil-għakom għal-edizzjoni oħra ta' Flusek. Fil-program ta' lum ser nibdew bil-nintaqgħu mal-ewwel mistieden tagħna Colin Vella sabiex naraw x'ġara fis-suq matul din il-ġimgħa. F'tieni parti tal-programm mbagħad nintaqgħu mal-mistieden l-ieħor tagħna Robert Grech sabiex naraw x'għandu jagħmel investitur fi żminijiet bħal dawn. Ser nibdew billi nagħmlu kollegament virtwali ma' Colin Vella. Colin, insellimlek Colin. Nsellim lek Nikolet. Nispera tinsab tajjeb. Ekku. Colin, ħaj nibdew billi kont qed ngħid is-semija tagħna li ħaj nibdew nitkellmu ħa nagħtu ftit update fuq is-swieq matul din il-ġimgħa. Forsi tgħidilna l-andament fis-swieq tal-isma internazzjonali u lokali għal din il-ġimgħa kif marru. Iva Nikolet, din il-ġimgħa is-swieq internazzjonali kienu kemmxejn ħadu xejra volatili fejn rajna telf fost ħafna mill-indiċi matul il-ġimgħa, hekk kif primarjament rajna ħafna mis-swieq tal-isma jirreġistraw telf konsiderevoli fil-ġurnata tal-ħamis. Infatti ħafna mit-telf li seħ matul il-ġimgħa kien proprju tir rifletti il-ġurnata tal-ħamis fejn ħafna mill-isma il-ħamis waqgħu bejn 5 u 7% fil-ġurnata u għalhekk irriflettew ħafna mill-waqgħa matul il-ġimgħa. Mhux l-isma kollha waqgħu bl-istess livelli, infatti rajna l-indiċi tal-Amerikan tal-SP 500 jaqa' madwar 4% fuq il-ġimgħa, mentri l-indiċi Amerikan imma li n-Nasdaq 100 li għandu iktar exposure li s-settur tat-teknoloġija għalkemm waqa' xorta fuq il-ġimgħa u waqa' percentage ħafna inqas mill-indiċi globali u dak Amerikan. Intant l-indiċi tal-ġewwa Renju Unit il-FTSE 100 ukoll waqgħu b'iktar minn madwar 5% u iktar, dak Ġermaniż u dak Franċiż ukoll madwar 5%. Propju mbagħad rajna element xejra pożittiva fil-ġurnata tal-ġimgħa imma xorta fuq il-ġimgħa overall xorta il-perċentwal kien wieħed negattiv. Rigward is-suq, skużani, Colin. Iwa, le kompli. Rigward is-suq tal-bonds kont se ngħidlek xi ġara fis-suq internazzjonali u lokali. Iwa, is-suq tal-bonds ukoll ħadu xejra negattiva dawk is-suq tal-bonds fejn jirrappreżentaw bonds ta' natura aktar riskjuża li għandhom credit rating iktar baxx proprju l-ħamis għalkemm mhux ta' l-istess livell. Fis-suq lokali tal-bonds ta' kumpaniji ħafna mill-bonds li ġew negozjati għal kuntlarju tal-bonds globali telgħu xi ftit fil-valur, mentri dawk il-bonds tal-gvern fuq il-ġimgħa ma tantx kien hemm tibdil konsiderevoli. Ħafna mill-bonds jirreġistraw telf marġinali minn fuq il-ġimgħa. Fuq is-suq lokali wkoll mis-suq tal-isma ma tantx kien hemm ċaqliq ukoll meta mqabbel ma dak internazzjonali waqa' marġinali compared ma x'irreġistra s-suq Ewropew u dak Amerikan u anke dak globali, primarjament għax kien hemm madwar 8 disisma li telgħu fil-valur u oħrajn u daqstant ieħor li waqgħu fil-valur u għalhekk l-indiċi overall lokali ma tantx tilef fil-valur fuq il-ġimgħa. Rajna dil-ġimgħa, Colin, stqarrijiet ġodda kemm il-Bank Dinji mill-World Bank kif ukoll mill-OECD l-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni u Żvilupp Ekonomiku. Xi tbassir qed jaraw dawn iż-żewġ organizzazzjonijiet ekbar? Iva, propju it-tnejn li għadda il-World Bank ħabbar tbassir tiegħu fejn tal-previżjonijiet tiegħu ta' xi tkabbir ħajkollna fuq livell globali din is-sena jew nuqqas ta' tkabbir. Fejn infatti qed jara li l-prodott gross domestiku globali ser jonqos 5.2% kaġun tal-pandemija li esperjenzajna sa minn Marzu li għadda tista' tgħid. Bl-ikbar tnaqqis mistenni jseħħ pajjiżi avvanzati, developed countries, fejn il-produzzjoni mistennija li tonqos b'7%. Primarjament qed nitkellmu dawk il-pajjiżi tal-Amerika, il-pajjiż Amerikan,
l-European Area u l-Ġappun. Fil-waqt li tnaqqis fil-produzzjoni ta' 2.5% mistennija f'dawk il-pajjiżi emerġenti, developing countries, fejn meta miġbura kollha kemm huma f'daqqa daw il-pajjiżi emerġenti, din tirrappreżenta l-ewwel tnaqqis bħala grupp għal dawn l-aħħar 60 sena. Il-figura anke hija mistennija li tkun qar jekk il-miżura il-miżuri tal-lockdown ma jiġux rilassati fit-tieni nofs ta' din is-sena. Intant l-Organizzazzjoni għall-Kooperazzjoni u Żvilupp Ekonomiku wkoll ħarġet il-previżjonijiet tagħha fuq it-kabbir ekonomiku fejn sqarret li l-pandemija jaf tal-impatti negattiv aktar fit-tul, ġifieri aktar minn kemm konna qed forsi nantiċipaw. Anke jekk it-tieni mewġa ta' COVID-19 cases tiġi evitata. Infatti fit-basir tagħha l-OECD sqarret li l-prodott gross domestiku globali ser jaqab 6% għal din is-sena bl-industrija tat-turizmu, ospitalità u entertainment l-ar mill-quta fejn għalhekk mistenni li jiġu mill-quta wkoll l-ar low-skilled workers u żgħażagħ fost l-oħrajn. Wkoll fit-basir tagħha l-OECD wkoll qalet li bħala pajjiż developed bħala wieħed mill-pajjiżi żviluppati il-UK Renju Unit jaf ikun wieħed mill-ar pajjiżi mill-quta mid-developed countries. Issa wkoll rajna Colin li r-Riserva Federali Amerikana wkoll ħarġet stqarrijiet ġodda nhar l-erba' li għadda fil-fatt. X'kienu l-punti ewlenin f'din l-isqarrija li ħarġet? Iva, propju l-erba li għadda kien il-turning point ħanejdu hekk, għas-swieq internazzjonali. Fejn fil-isqarrija tiegħu ċ-chairman tal-Bank Ċentrali Amerikan, saħaq li lanqas bismu ma qegħdin jaħsbu f'dik il-ġurnata li ser jibdew jaħsbu biex jollu l-interessi. Fejn tajf li l-infakru li r-rata ġiet imnisla għal 0 f'Marzu li għadda, sal-axħar, għal 0 sal-axħar tas-sena 2022. Sqarru koll il-pjanu għalli l-bank ikompli għaddej biex xiri tal-bonds tal-gvern l-istess pasti għaddej bħalissa u li ser juża kull miżura permissibbli biex jerġgħu jqanqlu tkabbir ekonomiku. Bħalissa qed jinxraw madwar $20 billion Amerikan bonds tal-gvern Amerikan fil-ġimgħa. Ġifieri x-xiri tal-bonds huwa wieħed sinifikanti u dan mistenni li jiqpa' għaddej. Saħaq ukoll il-chairman tal-Fed Amerikan li l-prodott gross domestiku fl-Amerika ser ikun waqaf 6.5% sal-aħħar ta' dis-sena. Il-waqt li l-qatt jaqam il-livelli ta' issa li qiegħed aktar minn 13% għal 9.3%. Dawn il-previżjonijiet tajb li wieħed jgħid ukoll li kienu minn tal-ewwel għal din is-sena għax l-aħħar previżjonijiet kienu Deċembru li għadha. Infatti qed jistennew ukoll li l-inflazzjoni ġewwa l-Amerika tibqa' f'livelli baxxi għal din is-sena madwar 1% biex imbagħad tiżdi tal-1.5 u 1.7% fis-sentejn li ġejjin. Jiġifieri anke li għaddu dawn is-sentejn mistennija li tkun inqas mit 2% target bħala inflation target li għandu il-Bank Ċentrali Amerikan. Infatti din l-isqarrija ġiet interpretata b'mod negattiv mis-swieq, fejn jaf l-ekonomija tieħu aktar fit-tul biex tirkupra livelli ta' qabel minkemm kien qed jiġi previs qabel biża wkoll, ġifieri din seħħet combination ta' biża li jaf ikun hemm it-tieni mewġa ta' COVID-19 cases biex infatti waslet għal waqgħat sinifikanti il-ħamis li għadda. Ġifieri kienet bħala ġurnata l-ħamis kienet reġistrat l-għar waqgħat minn Marzu li għadda ħafna mis-swieq internazzjonali. Colin, aċċennajt għal-rati tal-interessi. Forsi tgħidilna ftit l-effett li rajna fuq l-interessi tal-bonds tal-gvern Amerikan u dawk Ewropej matul il-ġimgħa, kif ukoll fuq il-muniti rispettivi? Iwa, propju wara il-kummenti tal-Fed Amerikan, il-volatilità fis-twieq rajnija titla b'mod sinifikanti u għalhekk rajna il-istwieq jaqgħu kif il-volatilità
reġa t-telet mux il-livelli ta' marzu imma reġa t-telet mod konsidrevoli. Għal daqstant l-effett li rajna fuq il-bonds ta' teżor Amerikan u anka jekk naraw bonds ta' kwalità tajba tal-ogħla kwalità fl-Ewropa tal-gvern Ġermaniż rajnihom jerġgħu jitilgħu fil-valur kif il-yields il-livell ta' interessi fuq dawn il-bonds naqsu għal-livelli baxxi. Jiġifieri rajna l-interessi fuq il-yields, l-interessi skużawni fuq il-bonds tat-teżor Amerikan jinżlu f'livelli ta' 0.67% biex imbagħad reġgħu telgħu xi ftit fil-ġurnata tal-ġimgħa, mentri l-interessi fuq il-bund Ġermaniż kompla jinżel iktar f'territorju negattiv, ġifieri diġà kien f'territorju negattiv imma niżlu territorju iktar negattiv għax in-nies kif waqgħu is-swieq tal-isma qelbu għal investimenti ta' kwalità iktar tajba. Allura rajna dik il-xift minn shares għal bonds ta' kwalità tajba mill-erba' għal ħamis. Fil-minuti rispettivi mod simili ta' kif rajna bonds ta' kwalità tajba tal-gvernijiet jitilgħu fil-valur, it-tendenza wkoll li meta tiżdiet il-volatilità naraw id-dollar Amerikan jissaħħaħ. U proprju infatti wara li dal-aħħar xahar tista' tgħid rajna d-dollar Amerikan overall jiddajjef, matul din il-ġimgħa l-erba' l-ħamis rajnih jerġa' jissaħħaħ kif ukoll kien hemm shift lejn munita li miewsa bħala safe haven u għalhekk rajnija terġa' tissaħħaħ xi ftit meta mqabla mal-euro u meta mqabla anke fuq x'ġara dan l-aħħar xahar. Grazzi ħafna Colin ta' dik l-update fuq is-swieq. Ħajkonna nifqu ftit hawnhekk, pawża qasira, riklami, ifqgħu magħna.